Jibna għamlu flimkien ringrazzjament ta' dil-laqgħa tagħna ma' Ġesu, nirringrazzjak din il-ġurnata li tagħna, nirringrazzjak dal-momenti tal-Ewkaristija li jkollna hawnhekk miegħu. Anke wkoll il-kelma tiegħu tinkoraġġina biex kif qalna fil-Vanġelu nkunu bnedmin li kapaċi nagħmlu l-għażliet tagħna x'inhu tajjeb għalina u x'inhu ħażin għalina mod partikolari fejn jolqot il-ħajja spiritwali. Ta' ringrazzjament ngħidlu flimkien ruħ ta' Kristu għaddisni, jisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu feġġiġni, ilma tal-Kristat ta' Kristu assilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, ħalina qatt nfiret minni, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewt tisejjaħni, ġew waħdanek il-qani, x'malaġġi mill-qaddis intijek, mill-faħrek għaddejjek. Nitolbu. Qarbinna mulej bis-sagrament tas-sema li huwa tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamli dan id-don li hu tawulna b'imħabba b'raqis ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Eberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Imbirku l-mulej inroddu ngħid. No.
Se nibdew flimkien dan it-tat tagħna, it-tat li jissejħ it-tat tal-għasar, ta' filgħaxija, u ninaqdu vuċi waħda huwa t-talba tal-Knisja, talba universali tal-Knisja. Għalhekk aħna maħniex qegħdin nitolbu privatament, imma flimkien mal-Knisja Universali. U Alla ejjeħ l-isni. Mulej fittex għeni. Glorja lill-Missieru lill-Liben, l-Spiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Alla il-qawwi kif il-ħlejja nislub keltek fih dan l-ilma, jien qassamtom xi wħud flajru, iżda oħrajn fl-imwiex ħallejthom. Tajt lil dawn ix-xmajjar l-ibħra ma smewiet lil dawk xerrittom biex sew fuq sew taħt jiżedu għalkemm jafu bidu wieħed. Nitolbuk mulej biex aħna li bil-mewġ tad-dent naddafna ma naqgħux fit-tajn taħtija, ma nerfgħux tal-mewt it-toqol. Tħallinix bid-dnub nitafġu jew nintrefgħu bina nfusna biex la nsiru frak quddiemek lanqas nieħdu xi tiżbita. Isma' talbna missier twajjeb, u jint waħdini tiegħu daqsu, li ta' dejjem jisaltnatkom mal-Ispirtu farax tagħna. Amen. Amen. Jien sejjaħtlek u int fejjaqtni mulej, infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax irfajtni u ma ferrax l-dewwa tiegħi bija. Mulej Alla tiegħi jien sejjaħtlek u int fejjaqtni. Mulej tellajt li mill-bejt ir-ruħi, listi minn fost dawk li jiġdu fil-ħofra. Għannu lil mulej ħbib tiegħu faħru l-isem imqaddes tiegħu. Għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda huwa sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi lajat ta' ferħ. Mela jienet fl-aħjar tiegħi, żgur li qatt ma niċċaqlaq. Mulej bil-pjaċir tiegħek fuq muntanja qawwija qedni. Imbagħad bejt fiċċek minni u jien tħawwaqt tal kollox. Lilek sejjaħt mulej lil sidi tlabt il-ħniena. Xtieħu int jekk inkun mejjed, jekk jien ninżel fil-qabar. Se nfaħrek forsi trapp, se jxandar il-fedeltà tiegħek. Ismani mulej u ħenna għalija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin l-għali tiegħi, neżżajtni minn niked bil-fer ħażimtni. Għalhekk ruħi tgħannilek bla qiegħda mulej Alla tiegħi infaħrek għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem li jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jien sejjaħtlek u int fejjaqtni mulej, infaħrek għal dejjem. Ħini il-bniedem li jibda ħażen ma jodlu l-mulej. Ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu id-dnub tiegħu mistur. Ħin il-bniedem li jibda ħażen ma jodlu l-mulej u ma għandu ebda f'qalbu. Jibqa' tsieket f'infena ġismi, jiena u nokru fil-ħin kollu. Għax lejl u nar it-toqol ta' idek fuqi, saħt infniet bħal bisħana tas-sajf. Id-dnub tiegħi jistqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jiena qed quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u inti ħfirt li l-ħażen ta' dnubi. Għalhekk kull minu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niked. Jekk ifuru l-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħquh. Int ken għalija mit-taħbit tħarisni, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Nagħlbu kun rik it-triq li għandek tieħu, inwissik u nżomm għajnejja fuqek. Tkunux bla sens ta' żwiemel u l-bal u bil-ġiem u rridni tnarrazhom biex jirnexxielek tiġbidhom lejk. Ħafna huma tbatijiet ta' ħsiena, iżda min jittama fil-mulej jitħaddam biħnina. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej, għajtu bil-ferħ intom il-kol ta' qalbkom safja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħin il-bniedem li jibda ħażen ma jgħodlu il-mulej. Il-mulej Alla tah is-seta, il-ġieħ u s-saltna u l-ġnus kollha jaqduh.
Nżuk ħar il-mulej għalla li tista' kollox li jintu li kont tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus imtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. U dawk li jibżgħu minn ismek kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna. U s-seta tal-Missija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejl u nar jixlihom quddiem Alla tagħna. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa tad-den tal-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xejn ma użew ħajjithom hekk li ħadu sansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmlu fihom. Glorja għall-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Il-mulej Alla taħ is-seta, il-ġieħ u s-saltna u l-ġnus kollha jaqdu. Ifirħu ukoll jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġ tgħaddu minn niket ta' ħafna provi. Hekk is-sinċerità tal-fidi tagħkom li tiswa wisq aktar mid-deheb ippruvat bin-nar u li jintemm, tgħaddi mill-prova u fl-aħħar ikun jisħoq ilha t-tifħir u l-glorja u l-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Intom lilu ma rajtuhx imma tħobbuh. U waqt li issa temmnu fih, għalkemm ma tarawhx, tifirħu b'ferħ li ma jitfissirx u ma jitqiesx, u hekk tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom, is-salvazzjoni ta' ruħkom. Il-mulej temana bqamħ mill-aħjar. Il-mulej temana bqamħ mill-aħjar. Xebbana basem mill-blat. Qamħ mill-aħjar. Glorja lill-Missier u lill-Liben l-Ispiritu Sant. Il-mulej temana bqamħ mill-aħjar. Il-mulej niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla li ċkejknin. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispiritu tiegħi jitraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax ixeħet għajneh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-setan jimil-mijej ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' trijew xehet il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom wolla li ċkejknin. Mela b'kull ġieti minnu bil-ġuħ Polonja bat mill-barra b'xejn. Ħassib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Palma wiet il-missirietna bis Abram u nislu għal dejjem. Glorja għall-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem Amen. Il-mulej niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla li ċkejknin. Alla u għal-għunna tagħna it-tama kollha tagħna qiegħda fih. Infaħruh u b'qima kbira ngħidulu. Mulej ħares lejn uliedek. Mulej Alla tagħna, inta mitpat tal-dejjem mal-poplu tiegħek. Atina grazzja li niftakru dejjem fl-emejja l-kbar tiegħek. Għamil is-saċerdoti kollha tiegħek ikunu perfetti fl-imħabba. Żomm il-fidili tiegħek dejjem maquda l-koll fi spiritu wieħed bir-rabta tas-slim. Kun fostna biex is-soċjetà tal-bnedmin fuq l-art nibnuha flimkien miegħek. Tallix li aħna l-bennejja nkunu tħabatna għal xejn. Ibad ħafna ħaddiema għas-sat tiegħek. Wassal il-kelma tiegħek lil ġlus kollha biex ikabru ismek. Il-qal rabatna u l-benefatturi tagħna mejtin fost il-qaddisin tiegħek. Atina li ngħixu bil-qdussija biex nistgħu nissieħbu magħhom. Jien nitolbu flimkien bit-talba li għallimna l-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħafrinna d-dubitna bħalma ħna naħfru lil minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib. U Alla, int qiegħed tiddal fis-sema biex idawlu l-lejl u wara d-lam ferraħ kullimkien bid-dija tax-xemx.
عامل من أول ما يبدأ تفشكير الشيطان ضل الليل جاي فوقنا biex għada ma sbieħ il-jum niġu qudiemek u rroddu lek ħajr. Bibnek Jesu Kristu sidna li mija kiex wisaltam flimkien ma l-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu s-salmu li jibarikna, jibirek il-familji tagħna, jibirek il-ħidmiet tagħna, jibirek ukoll anke l-momenti li kienu ta' sofferenza għalina matul di l-ġurnata. Jibirek il-daw kollha li għajna magħhom li kienu wkoll anke taġġita għalina ta' xi ispirazzjoni qaddisa għalina matul di l-ġurnata. Nejdu flimkien ikun imbirek Alla, imbirek isem qaddis tiegħu, imbirek Jesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb inqassa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklet, imbirek għall-Kbira Alla Marija Santissima, imbirek għall-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Birek it-loħ, glorious taħt fis-sema. Birek fis-sem ta' Marija Verġni Uom. Birek San Giuseppe Paulus l-istismu taħt. Birek Alla fl-anġu l-qaddisir kull-tur. Seppoħo popli kolla, għax kbira jitjubitu mana, u kelmet il-mulej dumal dejjem. Gloria al mistiru lill-liben u lill-Spiritu Santo